Waqt żjara ta' ġurnata f'Malta l-Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Kooperazzjoni Internazzjonali Libjana Najla El Magnus kellha laqgħa bilaterali mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg fil-Ministeru il-Belt. Il-Ministru Borg qal li Malta tħaddan valuri importanti fil-politika barranija tagħha, bħal dawk tal-kooperazzjoni, tal-ħbiberija u tal-partiċipazzjoni attiva. Dawn il-valuri ġew innutati wkoll fil-vot b'saħħtu li Malta rnexxilha tikseb ftit tal-jemilu biex mis-sena d-dieħla tkun qed tifforma wkoll parti mill-Kunsill tas-Sigurtà ta' Nazzjonijiet Magħquda. Il-Ministru Borg qal li żjara tal-Ministru El Magnus tixed ir-relazzjoni b'saħħitha li għandha Malta mal-Libja u esprima l-impenn ta' pajjiżna biex din ir-rabta bilaterali tkompli tissaħħaħ f'kull qasam. Matul il-laqgħa bilaterali ġew diskussi bosta suġġetti li huma ta' interess għal żewġ pajjiżi. Primarjament il-kwistjonijiet relatati mal-istabilità u s-sigurtà fir-reġjun tal-Mediterran. Ġew diskussi suġġetti importanti oħrajn fosthom l-immigrazzjoni regolari u traffikar tal-bnedmin. Waqt il-laqgħa uffiċjali ġiet diskussa wkoll il-qagħda preżenti fil-Libja u kif Malta tista' tagħti l-kontribut tagħha għall proċess ta' stabilità f'dan il-pajjiż ġar tagħna. Il-Ministru Borg qal li Malta se tibqa' tagħti l-appoġġ tagħha lil-Libja anke fuq bażi Ewropea u internazzjonali. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Kooperazzjoni Internazzjonali tal-Libja rrimarkat li din il-laqgħa mal-kontraparti Malti tagħha kienet importanti għax tatlok biex iż-żewġ pajjiżi jkomplu jġeddu relazzjonijiet tajba u l-ħbiberija ta' bejniethom. Saħqet ukoll fuq is-sinifikat tad-data tal-laqgħa il-11 ta' Ġunju għaliex kien propju f'din id-data fis-sena 1965 li bdew ir-relazzjonijiet diplomatiċi bejn Malta u l-Libja. Intant il-President ta' Malta George Vella laqa lill ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Kooperazzjoni Internazzjonali tal-Libja fil-Palazz ta' San Anton huma ddiskutew il-qagħda fil-Libja. Il-President fakkar fl-impenn kontinu ta' Malta biex il-Libja ssir pajjiż stabbli ħalli jibni ġejjieni demokratiku għall poplu tiegħu. Qal li nuqqas ta' stabilità politika ta' bħalissa fil-Libja hija waħda ta' tħassib mhux biss għall poplu Libjan iżda wkoll għar-reġjun b'mod usa. Il-President Vella ħeġġeġ lill-entitajiet u l-partijiet konċernati kollha sabiex ifittxu dialogu madwar mejda u permezz tal-elezzjonijiet isibu soluzzjoni dejjiem għal kriżi li ilha għaddejja għal żmien twil. Fakkar li pajjiżna kemm il-darba talab lill-komunità internazzjonali biex iżżomm lil Libja bħala priorità fost kwistjonijiet globali urġenti oħra.